Fil-katekesi tagħna llum fejn jidħol is-saċerdot sejrin eżisti naraw l-aħħar parti tal-ittra li Giovanni Paolo II fl-1986 kien kiteb lis-saċerdoti f'Amsi xirka dwar San Ġwan Marija Vianney, il-kurat ta' Ars. Rajna eżisti fil-partijiet l-oħrajn ta' dil-ittra dwar il-vokazzjoni tas-saċerdozju fil-ħajja tal-kurat ta' Ars. Rajna mbagħad ħanidu hekk l-elementi pastorali fil-programm minnhom rajna il-dik tal-predikazzjoni u rikonċiljazzjoni. Imbagħad f'katekeżi oħra rajna l-kurat ta' Ars skont Giovanni Paolo II fejn tidħol l-Ewkaristija. Illum eżisti sejrin nirriflettu ftit u llum katekeżi tal-lum tagħlaq allura daw l-erba' katekeżijiet li tajt dwar il-littra ta' Giovanni Paolo II ħanitkellmu ftit mill-identità tas-saċerdot. Min hu is-saċerdot dejjem fid-dawl ta' dil-littra u fid-dawl ta' Giovanni Marija Vianney. L-ewwel ħaġa l-Papa Giovanni Paolo II insisti li l-identità saċerdotali dal-aħħar wara l-Konċilju Vatikan II kienet fi kriżi. Kienet suġġett ta' ħafna mistoqsijiet, suġġett ta' ħafna riċerka, suġġett ta' ħafna kitbiet, ta' ħafna opinjonijiet, li waslet diversi saċerdoti li jifmu li l-nfushom b'mod differenti, li waslet saċerdoti biex saħansitra adottaw stili ta' ħajja differenti, li xi drabi kienu iktar laikali mill-saċerdotali. U Giovanni Paolo II fil-pontifikat tiegħu kienet ixxu li ħada b'serjetà kbira. Mhux kulħadd qabel miegħu, anke fil-Knisja dwar dak li kien jgħid, però jiena konvint li dak li għana Giovanni Paolo II huwa verament il-verità u s-sewwa. Il-Papa jagħmel ħafna enfasi illi l-identità tas-saċerdot kif toħroġ mill-ħajja ta' San Ġwan Marija Vianney, toħroġ mir-relazzjoni tiegħu ma' Kristu u toħroġ mir-relazzjoni tiegħu mal-Knisja. Ma toħroġ mill-mod kif il-bniedem ħares li s-saċerdot, mill-bniedem x'jistenna mis-saċerdot. Imma toħroġ mill-grazzja li Kristu jagħti s-saċerdot. Is-saċerdot huwa maqut ħaġa waħda ma' Ġesu, Alter Kristus, u s-saċerdot huwa dak li qed hemm f'isem il-Knisja, jirrappreżenta wkoll lill-Knisja. U qiegħed hemmhekk jgħidilna l-Papa Giovanni Paolo II primarjament maqut ma' Kristu fil-Knisja għas-salvazzjoni tal-erwieħ. Issa x'nifhmu biha s-salvazzjoni tal-erwieħ? Is-salvazzjoni eżistijej, ħanidu hekk, mill-aspett bibliku hija maqsuma fi tliet mumenti. Ġesu salvana diġà fuq is-salib. Ġesu qiegħed isalvana issa u Ġesu se jsalvana fl-aħħar meta jerġa' jiġi. Is-salvazzjoni ħanniġu fl-aħħar biex niftehmu il-ġenna, il-purgatorju, jew kienet fuq is-salvazzjoni allura huwa l-infern. Meta ngħidu lis-saċerdot, meta Giovanni Paolo II f'dil-littra fuq il-kurat ta' Ars jgħid is-saċerdot qiegħed hemm mas-salvazzjoni tal-erwieħ, qiegħed hemm mas-servizz tas-salvazzjoni tal-erwieħ. Qiegħed hemm allura f'dawn it-tliet mumenti tal-istorja tas-salvazzjoni tal-bniedem. Is-saċerdot qiegħed hemmhekk biex jimmedja dak li Kristu għamel 2000 sena ilu, l-mument li huwa salvana. Biex dik is-salvazzjoni jgħin lill-bniedem jesperjenza illum, però biex ukoll iwasslu għas-salvazzjoni aħħarija tiegħu wara l-mewt. Mela s-saċerdot daw it-tliet mumenti fil-ħajja tiegħu, fil-ħajja spiritwali u pastorali tiegħu, irid jimmedjhom, għalhekk huwa pontifex, irid jimmedjhom fil-ħajja tal-bniedem tal-lum. U jimmedjhom eżisti b'dak li l-mulej stestaħ, bis-sagramenti, bil-predikazzjoni, bl-evanġelizzazzjoni. Jista' jkun li kien hemm żmien meta s-saċerdot forsi rabat lilu nnifsu ma' dik is-salvazzjoni aħħarija biss l-aħħar fażi. Allura li inti ssalva ruħek fit-termini se jiġri minnek wara l-mewt. Kien hemm żmien illi dina morna l-estrem ieħor, illi forsi dik ma kienx l-iktar ħaġa li kienet nagħtuha importanza, imma il-bniedem kif qed jesperjenza s-salvazzjoni tiegħu illum, li ċertament huwa aspett li forsi mhux dejjem ta' importanza li huwa importanti ħafna llum. Allura s-saċerdot irid jidħol jgħin lill-bniedem jesperjenza x'jiġifieri l-mulej salvak illum ukoll. Però xi drabi dina ħadnija fl-estrem, fis-sens li jekk qabel konna nagħtu enfasi u każ lejn is-salvazzjoni tal-bniedem aħħarija, u insejna li jrid jesperjenza s-salvazzjoni llum, xi drabi llum nispiċċaw nagħmlu enfasi fuq il-bniedem li qed jesperjenza s-salvazzjoni tiegħu llum u ninsew minn lan aħħari ta' salvazzjoni tiġi anke wara l-mewt. Xi drabi
jiġru wkoll iżbal li dan naqtawh minn dak li Ġesu għamel għalina 2000 sena ilu billi nippruvaw nagħmluha mingħajr Ġesu. Saċerdot ma jista' qatt tiċċedi għal din it-tentazzjoni. Li xi drabi faċilment jista' jkun li tiġri wkoll. Allura sisti, is-saċerdot huwa dak li verament fih innifsu huwa ħanidu hekk mixrub mill-misteru tas-salvazzjoni ta' Kristu għall-bniedem. U jekk is-saċerdot ma jifhimx lilu nnifsu bħala li huwa għaddej tal-misteru tas-salvazzjoni fil-ħajja tal-bniedem, allura jista' jagħmel ħafna affarijiet tajbin imma ma jkunx dak li l-mulej jkun qed jitlob minnu. Dak li Ġwanni Pawlu Tieni xtaq li s-saċerdoti permezz tal-kurat tars jifmu li huma qegħdin hemm l-ewwel qabel kollox biex il-bniedem jilqa' is-salvazzjoni mulej tagħh, jgħixha issa u jgħixha għal dejjem fl-eternità. F'dan id-dawl il-kurat tars kienu ħobbjejt is-saċerdot irid ikun dejjem lest biex iwieġeb il-bżonn tal-irwieħ. Is-saċerdoti jkun lest biex iwieġeb il-bżonn tagħhom biex jiksbu din is-salvazzjoni biex jgħixuha issa u jgħixuha il-qudiem. Is-saċerdot kienu ħobbjejt il-kurat tars mhuwiex għalih innifsu imma għalik. Hekk fil-predikazzjoni tiegħu kien ħobbjejt il-kurat tars. Is-saċerdot mhuwiex għalih innifsu huwa għalik. U naħseb hawnhekk tgħinna eżistisa biex aħna nirriflettu anke bħala poplu ta' Alla. Napprezzaw is-saċerdoti eżistiji. Napprezzaw is-saċerdoti fil-komunitajiet tagħna, napprezzaw is-saċerdoti f'dak kollu li huma jagħmlu għalina, napprezzaw is-saċerdoti fil-ħidma kollha kemm tagħhom, napprezzaw is-saċerdoti fis-sagrifiċċji li jagħmlu, ħafna drabi sagrifiċċji moħbija, napprezzaw is-saċerdoti fl-isforzi kollha li jagħmlu biex ikunu disponibbli għal kulħadd minkejja li huma bniedmin ikun ħadd irid iqattaw jkoll minnhom u jgħajjew imma jibqgħu disponibbli għalina. Irridu napprezzaw eżistiji. L-saċerdot dana iċċaħħad milli jkollu familja tiegħu għalik. Għalik. Għax ħafna drabi nitkellmu mis-saċerdot isna xi dritt fuqhom. Alright, vera taw ħajjithom għalina, però tkun għadil imħabba u rispett lehom. Għax drabi nkunu ħanuża kelma goffa però biex niftijem. Dittaturi fuq is-saċerdoti. Dittaturi fuqhom. Ninsew li dawn huma b'mod liberu taw ħajjithom għas-servizz tagħna u rridu nilqgħu dak is-sagrifiċċju tagħhom b'ħafna mħabba. Iva sistijaj, is-saċerdoti jitemma għalik. Taħajtu għalik, apprezza. Tejġ ħadd ma qabdu kif darba għalli xaħat, min għalli biex taħajdek għalija, jelli mħabba. U Ġesu. Ija wara s-saċerdot niskopru dilli mħabba u loti ta' Kristu għal kull bniedem li toħroġ fis-saċerdot li jagħti ħajtu, li jażel li flok jibni karriera iwieġeb għas-sejħa tal-mulej għalik. U realizza l-mulej kemm ħabbek li jażel persuna biex jagħti għalilek fajtek. Irrealizzaw hekk il-qawwa kbira tal-imħabba s-saċerdot li dan ħajtu mhix tiegħu. Ħajtu jofferta kompletament għal Alla u offerta għal bniedem. Is-saċerdot huwa hemm għalik. Ġwanni Pawlu Tieni f'dan id-dawl kienu ħobb jenfasizza u jgħid allura li s-saċerdot irid ikun maqut ma' Ġesu fl-offerta totali tiegħu kif kien San Ġwan Marija Vjannej għall poplu ta' Alla. U jrid jgħix il-ħajja tiegħu differenti milli kif jgħixu għall-lajċi. Allura l-Papa Ġwanni Pawlu Tieni jenfasizza ħafna illi ngħidu li s-saċerdot irid ikun jiġbaħ il-lajk hija ta' periklu kbira għall-Knisja. Għaliex il-lajċi għandhom missjoni li jqazzu id-dinja minn ġewwa, is-saċerdot għandu missjoni għall-lajċi biex ikun jistgħu jgħixu din il-missjoni tagħhom li jqazzu d-dinja minn ġewwa. Imma mhux il-missjoni tal-qasis li jagħmilha. Is-saċerdot irid jaraf l-identità vera tiegħu, ħanejtek iżomm postu u jgħix dil-lotja tiegħu skont is-sejħa lil mulej u l-Knisja jagħmlulu. Il-Papa Ġwanni Pawlu Tieni eżistijaj f'parti minn dil-littra li l-aħħar meta qed jitkellem fuq l-identità tas-saċerdot fil-ħajja ta' San Ġwan Marija Vjannej, joħroġ ċerti attitudnijiet ta' spiritwalità illi għenu lil kurat tars biex jgħix din l-identità tiegħu ikun maqut ħaġa waħda ma' Kristu biex jgħix dina li għal Ġwanni Pawlu Tieni kien terminoloġija ħafna importanti. Alter Kristus, ħaġa li ma ġietx mit-teoloġija bħala terminu ma ġiet mill-intwizzjoni tal-poplu ta' Alla illi jsejjaħ is-saċerdot bħala Kristu ieħor. U fost il-kwalitajiet illi Ġwanni Pawlu Tieni jsemmi fil-ħajja ta' kurat tars, ċertament isemmi il-ħajja tat-talb. Ġwanni Pawlu Tieni għamel enfasi li kurat tars kien bniedem li kien jitlob.
li kien jitlob f'żewġ aspetti partikolari, ir-Rużarju u l-Ewkaristija. It-talba ta' Rużarju u l-Ewkaristija mqazza. Interessanti ħafna li l-Papa Giovanni Paolo II nnifsu kien influenzat immens mill-kurat ta' Ars. Jekk taqraw il-ktib tiegħu Donu Misteru fejn jirrakkonta l-vokazzjoni tiegħu taraw kif il-kurat ta' Ars hemmhekk jiddi bħala xempju u eżempju fil-ħajja personali tiegħu. U hija ħafna interessanti li l-Papa jgħid il-kurat ta' Ars il-momenti qawwin tat-talb tiegħu kienu r-Rużarju u l-Ewkaristija, l-adorazzjoni Ewkaristika. U fl-aħħar ta' ħajtu Giovanni Paolo II jagħtina propju dokument fuq ir-Rużarju, Rosarium Virginis Mariae, u jagħtina enċiklika fuq l-Ewkaristija, il-Knisja u l-Ewkaristija.